ħatonqos il-pressjoni. Tajjeb, għax persuna dejjem naturalment jagħti l-massimu u kif edna il-maġġor parti tan-nies iġibu l-Medsex Certificate sa' Settembru. Jiġifieri ħafna minnhom ġibu f'Mejju, xi ftit jirkupraw f'Settembru kif konna sas-sena l-oħra u allura jitlu l-università. Mista jkun hemm raġunijiet oħra fej persuna jkollu bżonn iktar ħin u allura naħseb illi di ħatwassalna biex il-persuna ħajkollhom aċċess iktar faċili biex jaslu għad-destinazzjoni li persuna jidħol l-università. M'hemm ħadd ħajbqa' narrowly failed, m'hemm ħadd għax ħajkollu 36 points, 38 points jew 32 jew whatever li ħajkollu jerġibda mill-bidu, ġifieri inti pratikament tista' tagħti hemm libertà li wieħed jibda jagħti l-eżamijiet għall-kumdità tiegħu meta jrid u meta jgħaqqad il-Medsex Certificate, jiġifieri meta jissodisfa l-kundizzjonijiet kollha jingħatalu l-Medsex Certificate. Il-massimu ta' da huwa 5 snin. Ma jfissirx għax kien hemm min beda jitħawwat u jgħid imma allura issa 6 form ġie 5 snin le. 6 form baqgħet normali, kors normali ta' sentej, imma persuna għandu sa perjodu ta' 5 snin biex jaqgħad il-jigsaw puzzle kollha sakemm iġib l-eżamijiet kollha. Biss jiena nistenna illi l-istra maġġoranza tan-nies ħajġibhom normali f'sentej, jitlu l-università f'sentej. Ir-reazzjonijiet għal dat tibdil huwa pożittiv, naturalment. Huwa kollu favur l-istudent da ġifieri mhux ħajkomplikaw l-affarijiet, anzi ħajħeffu l-affarijiet.